tielet sena konsekuttiva qed inniedu l-kompetizzjoni Youth for Entrepreneurship Gozo. Din is-sena għala Gozo Business Chamber qed nifokaw flimkien anke mal-partners tagħna fuq żewġ areas partikolari: is-sostenibilità u d-digitalizzazzjoni. Dan għala għaliex nemmnu li dawn iż-żewġ areas jistgħu jkunu ta' importanza integrali biex għawdex jimxi l-qudiem u jiżviluppa. U għalhekk qed nistennew minnkom iż-żgħażagħ dawk iż-żgħażagħ jiġifieri bejn 16 u 30 sena li tossottomettu u mbagħad tesponu l-idea tagħkom f'serata li se ssir apposta. U għal hekk ikollkom iċ-ċans ukoll li l-idea rebbieħa tirbaħ 500 euro. U fl-istess ħin tkunu parti importanti biex tagħtu s-sem tagħkom ħalli naraw kif flimkien għawdex jista' jimxi l-qudiem.